Merħba għal podcast Nifhmu l-AI. Miġjub lilkom grazzi għal Senerv. Għal taħriġ iffukat fuq in-negozju tiegħek biex intu l-ħaddiema tiegħek tifhmu l-AI aħjar. Kieku ngħidlek li mistoqsija waħda lil ChatGPT tuża madwar 10 darbiet aktar elettriku minn tfittxija fuq Google. Qabel ma xi ħadd jibda jippanikja jħassar l-applications kollha tiegħu. Hemm kontroparti għal din is-qarija. L-AI tista' wkoll tgħin Malta, speċjalment tnaqqas it-traffiku, tifranka l-ilma, tbassar mewġiet ta' sħana u tintegra aktar sistemi ta' enerġija mix-xemx fis-sistema tad-dawl tagħna. Mela x'inhi l-verità? L-AI qed issir parti mill-kriżi ambjentali jew tista' tkun parti mis-soluzzjoni? U forsi l-iktar mistoqsija skomda hija din. Għaliex noqogħdu ninkwetaw fuq kemm l-AI jittuża elettriku? Waqt li mbagħad inqattaw sigħat twal naraw Netflix, nivvjaġġaw fit-traffiku ta' kuljum u nsifru weekend iva u weekend le. Illum se nitlu fuq wieħed minn l-akbar dibattiti teknoloġiċi ta' dan id-deċenju u x'jista' jfisser speċifikament għal Malta. Merħba għal podcast Nifhmu l-AI, fejn nispjegaw l-intelligenza artifiċjali b'mod li jagħmel sens, speċjalment għalina l-Maltin. Jiena Karl, u llum se nitkellmu dwar l-intelligenza artifiċjali u l-ambjent. Żgur rajtu xi headlines jgħidu li l-AI qed tikkonsma ammonti enormi ta' elettriku, ukoll ilma. U iva hemm ċertu verità f'din l-istqarrija, imma hemm naħa oħra tal-istorja li ftit tingħata attenzjoni. L-AI qed intuża wkoll sabiex ittejjeb sistemi ta' enerġija rinnovabbli, tnaqqis fl-iskart, tagħmel it-traffiku aktar effiċjenti u anke tbassar temp estrem qabel dan iseħħ. Allura llum se nippruvaw nifirdu l-hype mir-realtà u nsaqsu l-AI hija ta' periklu għall-ambjent jew hija ta' għajnuna. U iktar importanti lina għaw Malta. X'jiġri meta gżira żgħira b'riżorsi limitati ta' ilma u dipendenti fuq enerġija tibda tħadden l-AI. Nibdew mill-bażi. Mela sistemi ta' l-AI bħal ChatGPT, Copilot, Gemini dawn jaħdmu billi jipproċessaw ammonti enormi ta' data u jagħmlu miljuni, b'xi kultant biljuni ta' kalkoli biex jagħtu risposta lilek. U għal dan hemm bżonn microchips speċjalizzati li joperaw minn postijiet imdaqsin li jissejħu data centers. Forsi wieħed jista' jaħseb f'data center bħal fabbrika mimlija computers jaħdmu 24 siegħa kuljum. Skont l-International Energy Agency, l-IEA, id-data centers madwar id-dinja ikkonsmaw madwar 415 il-terawatt hours elettriku fl-2024. Dan jiġifieri madwar 1.5% tal-elettriku kollu fid-dinja. Biex nagħmluha aħjar u ftit iktar relatabbli għalina l-Maltin, il-provista kollha tad-dawl f'Malta fl-2024, fl-istess sena, kienet madwar 3.1 terawatt hours. X'jiġifieri? Jiġifieri li globalment id-data centers jużaw madwar 134 darba aktar elettriku minn dak kollu li tuża Malta f'sena. Iżda il-mistoqsija waħda lil ChatGPT mhijiex qed tagħmel xi diżastru ambjentali. Riċerkaturi li tfittxija fuq Google tuża madwar 0.0003 kWh. Imbagħad mistoqsija lil ChatGPT tuża madwar 0.003 kWh. Min-naħa l-oħra sija Netflix tuża ħafna iktar bejn 0.036 u 0.055 kWh. Allura l-problema mhix
Il-mistoqsija waħda tiegħek li tagħmel kultant lill-AI. Il-problema hija l-iskala. Fil-fatt illum hemm mijiet ta' miljuni ta' nies li jużaw l-AI b'mod rikorrenti ta' kuljum. U skont l-istess IEA, id-domanda għall-elettriku minn AI u mid-data centers mistennija tiżdied u dan b'mod drastiku sas-sena 2030. L-elettriku mhux l-unika problema. L-AI għandha wkoll problema ta' ilma. Fil-fatt dawn id-data centers jipproduċu ammonti kbar ta' sħana u biex jinżammu kesħin, ħafna drabi jkollhom bżonn kwantitajiet enormi ta' ilma. Stima minn riċerka tissuġġerixxi li it-taħriġ tal-mudell GPT-3 li kien mudell tal-bidu tal-OpenAI dan uża madwar 700,000 litru ilma frisk fid-data centers. Dan ġo centers tal-Microsoft fl-Istati Uniti. Stima oħra li saret pjuttost popolari tissuġġerixxi wkoll li prompt ta' mit-kelma jista' indirettament juża ekwivalent ta' fl-ixkun żgħir ilma biex jikkessaħ il-parti tad-data center. Hemm ċertu inċertezza fuq din il-ċifra, imma xorta turi il-problema li tista' tinħoloq. U għaliex dan huwa importanti għal Malta? Għax Malta tiġejja wieħed mill-aktar pajjiżi fl-Ewropa li jbagħtu minn nuqqas ta' ilma. Madwar 60% tal-ilma frisk tagħna ġej minn desalination plants li huma l-istess nifisom jużaw ħafna elettriku. Allura, kieku Malta tipprova tattira AI data centers, jaf ikonna ċertu issues. Hemmhekk ikunu ħarsu il-benefiċċji ekonomiċi jiġġustifikaw il-pressjoni fuq l-ilma u l-elettriku li ħajkonna. U biex inkunu onesti, ir-riċerka tissuġġerixxi li għal Malta jaf tagħmel aktar sens li tibqa' bħala pajjiż li tuża jew tikkonsma l-AI milli wieħed li jospita infrastruttura tal-AI. Hawn il-parti li forsi ħafna nies jinsew. L-AI tista' tuża enerġija, vera, imma tista' wkoll tajn tnaqqas emissjonijiet f'postijiet oħra. Pereżempju, sistemi tal-AI diġà qed jgħinu biex jiġu maniġjati grids tad-dawl b'mod aktar effiċjenti. DeepMind li hija sussidjarja ta' Google allegatament naqset l-użu ta' enerġija għat tkessih fid-data centers tagħha b'40%. U dan bil-jużat AI biex taġġusta s-sistemi tal-ventilazzjoni f'ħin reali, ċoe real time. L-AI qed ittejjeb ukoll il-previżjoni tal-enerġija rinnovabbli. Pajjiżi bħal Spanja u l-Portugal diġà qed jużaw sistemi assistiti bl-AI biex ibassru aħjar kemm enerġija mix-xemx se tiġi ġenerata. Ir-riċerka tgħid li l-eżattezza tal-previżjoni ta' dawn il-modelli ittejbet ta' 70% u bekk naqset id-dipendenza fuq il-power stations li jaħdmu bil-fossil fuels. U dan huwa rilevanti ħafna għal Malta, għax Malta tippjana li żżid sew il-produzzjoni tal-enerġija solari sas-sena 2030. U hawnhekk l-AI tista' tgħin biex din l-enerġija tidħol fis-sistemi tagħna b'mod aktar effiċjenti. Mbagħad hemm it-traffiku. Kull min qatt għadda minn taslim mal-Mosta jew il-Marsa fil-ħin tar-rush hour jaf kemm jinħela fuel u ħin bil-karozzi wieqfa. Sistemi ta' traffiku mħadma bl-AI fi bliet bħal Londra u Singapore ibidlu traffic lights awtomatikament skont il-konġestjoni. Xi proġetti pilota fil-fatt naqsu l-ħin tal-vjaġġi urbani sa anka b'20%. F'Malta din ġie imħabbra ftit tal-jimilu b'investiment ta' netwerk ta' sistemi tal-AI, radars u kameras mifruxin madwar Malta li dawn ħajkunu jiġbru data relatata mal-flow tat traffiku fit-toroq tagħna. Ġifieri m'għadix science fiction, l-AI wkoll tista' tgħin fi skoperti ta' leaks fis-sistemi tal-ilma
ifriskar aktar intelligenti tal-binijiet, sorting aħjar tal-iskart, agrikoltura aktar preċiża u tbassir aktar bikri ta' tempijiet jew temp estrem. U għal-gżira Mediterranja vulnerabbli għal dan it-tibdil fil-klima bħalma hija Malta, dan jgħod ħafna. Hawnhekk ta' min jara perspettiva daqsxejn differenti, għax kultant id-diskussjoni fuq l-AI tkun daqsxejn eżaġerata. Ir-riċerka tindika li fl-avjazzjoni dan is-settur jipproduċu madwar 2.5% tal-emissjonijiet globali ta' CO2. Il-bejjem u l-industrija marbuta magħhom min-naħa tagħhom jikkontribwixxu madwar 14.5%. Ġifieri data centers bħalissa huma kontribwenti ħafna iżgħar minn hekk. U anke sas-sena 2030 l-IEA qed tipproġetta li d-data centers jistgħu jammontaw għal madwar 1% tal-emissjonijiet globali ta' CO2. Allura le, AI weħida mhix se teqret il-pjaneta. L-akbar tassib u kemm dan l-użu qed jikber malajr. Id-domanda għall-elettriku tad-data centers qed tiżdied ħafna aktar malajr mid-domanda ġenerali għall-elettriku madwar id-dinja. Mbagħad hemm ukoll problema li jimsejħa bħala il-Jevons paradox. Bażikament, meta teknoloġija ssir aktar effiċjenti, in-nies ħafna drabi jużaw aktar minnha. Allura anke ilek li AI ssir aktar green u dan għal kull kompitu li jituha, l-użu totali globali tal-enerġija xorta jista' jibqa' jiżdied għax l-użu jisplodi. Forsi din tista' ma' familjari, meta l-karozzi saru aktar fuel efficient, aħna sempliċement bdejna nsuqu aktar. Allura il-forsi il-mistoqsija mhijiex li AI tajba jew ħażina. Forsi wieħed jista' jpoġġiha bħala għal xiex għandha tituża l-AI. Li tuża l-AI biex tbassar arar, tnaqqas ħela ta' elettriku jew timmaniġġja s-sistemi tal-ilma ta' Malta hija differenti ħafna billi tuża biex tiġġenera mijiet ta' stampi bla bżonn online. Ir-riċerka tħajjem fil-fatt punt filosofiku interessanti ħafna. Kull konvenjenza żgħira għandha bil-fors tuża l-AI fl-isfond. U l-kumpaniji għandhom ikunu obbligati jgħidulna x'inhi l-ispiża ambjentali tagħhom. L-Unjoni Ewropea diġà qed timxi bil-mod f'dak id-direzzjoni. Taħt l-EU AI Act u regolamenti relatati mal-effiċjenza tal-enerġija, sistemi kbar tal-AI u data centers dejjem aktar se jkollhom jirrapportaw kemm jużaw enerġija u kemm huma effiċjenti. U din it-trasparenza tista' ssir importanti ħafna fis-snin li ġejjin. Għax bħalissa ħafna nies sempliċement m'għandhomx idea x'inhu l-impatt ambjentali veru tal-AI. Allura, x'nistgħu nieħdu bħala konklużjoni bilanċjata? L-AI għandha spiża ambjentali reali. Tuża l-elettriku u tuża l-ilma. U jekk taħdem fuq fossil fuels, ħatkun qed tikkontribwixxi għall-emissjonijiet. Imma, fl-istess ħin, l-AI wkoll tajn li s-soċjetajiet isiru aktar effiċjenti fl-użu stess tal-enerġija, jinaqsu l-iskart, jtejbu s-sistemi ta' enerġija rinnovabbli u jippreparaw aħjar għal tibdil fil-klima. Għal Malta speċifikament, l-akbar opportunità probabbilment mhix li nibnu data centers ġiganteski, imma li nużaw l-AI b'mod intelligenti biex intejbu traffiku, nimmaniġjaw l-ilma, innaqsu l-ħela tal-enerġija u nsaħħu r-reżiljenza tagħna għal tibdil fil-klima. It-teknoloġija waħda mhijiex awtomatikament tajba jew ħażina. Il-mistoqsija hi jekk gvernijiet u kumpaniji u soċjetajiet jażlux jużawha b'mod responsabbli. Jekk
ħadd gost b'dan l-episodju tal-lum abbona għall review u qasam dan l-episodju ma' xi ħadd li għandu li forsi għadu jaħseb li hija xi maġija jew xi apokalissi. Grazzi tal-li kontu magħna u narawkom dal-boħra.